Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Ferrara Casa, Amrita Foot Care and Wellness Center, Renault Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Mattress Collection, Valletta Glass, Majoka Spas. It-tfajla ta' Mark organizzat ikla ma' sħabhom fl-okkażjoni ta' eluq sninu. U dan Mark. Evita li jġrilek bħal Mark. Jekk trid torqod sew bil-lejl. Mattress Collection. Saqajkom għajjenin, muġuwajn u jridu s-sirħan, mela ewan Amrita, il-post magħruf għal-kura tas-saqaj. Aħna nifhmu l-importanza tas-saħħa tas-saqajn. Nofru suletti u żraben magħmula biex itukom is-sapport u l-komdità li jixirqilkom. Is-suletti tagħna huma magħmula b'esperjenza, professjonalità u teknoloġija biex takkomoda s-sieq propju tiegħek u tindirizza l-problema speċifika tiegħek. Mela ejja ħantejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Amrita għal saqajn b'saħħithom. Graziella Bartolo Pizzuto. Hi. All right. Mela, Graziella, inti l-mamma ta' Faith. Yes. L-għunet grazzi ta' liġejt. Thank you, inti tal-istadina. Għax naf kemm inti verament kollok x'tagħmel. Iva. Inti l-mamma ta' Faith. Faith hija tifla li għandha id-Down syndrome. Ekku. U di xaġa li bdejna nitkellmu għajna u inti. Għax jiena rrid naċċerta ruħi li ngħidha sew li għandha Down syndrome mhux hija. X'differenza, mhux hija Down syndrome, x'differenza tagħmilek lilek bħala mama li tisma' hekk li Bħala għandha. jiena nħoss li Faith hija tifla u hija persuna l-ewwel qabel kollox. Faith la tbati bid-Down syndrome, għax fil-verità ħajjita mhix Dbatija. ta' tbatija. Ovvjament, ikun hemm il-ftit l-emmula li huma relatati mal-kondizzjoni. U Faith definitely mhijiex id-Down syndrome. Faith għandha Down syndrome. Ġifieri jiena nixtieq li bħalma nara jiena, bħalma nara tifla u persuna l-ewwel, nixtieq li n-nies iħarsu lejha b'dak il-mod ukoll. Tiddejjaq meta xi nies jgħidu dik Downs. Ħanejlek, iddejjaqni. Għax qiegħda ħafna fl-ilsien. Iva, qiegħda ħafna u nismaħħa ta' spiss. Ħafna dik Downs, dak Downs. Iddejjaqni meta nkun nista' mhux nikkorreġi tal dak li jkun imma nispjegalu bħal meta nagħmel jiena issa hawnhekk. Ma forsi ma nix niddejja daqshekk għax nifhem il-persuna fejn tkun ġejja, ġifieri jekk m'għandix daqshekk awareness fuq il-ħaġa bħalma kont jien qabel kelli lil Faith. Faċli fimt il-kelma toħroġ forsi mhux kif jiena nippreferi li nirċivija. Xi ħaġa li tkellimna fuqha li nipprova nara kif ħampoġġiha f'mod li tagħmel sens. Issa nitkellmu fuq il-pregnancy tiegħek, però inti meta baby ikollu Downs, isu it is the best of all evils għatta bl-Ingliż għax biex naċċerta li tifhmu li sew, ġifieri meta li ġeneralment in-nies joħduha iva għalmenu Down syndrome għandha mhux xi ħaġa oħra seta' kienet għar. Allura qisna bla ma rridu il-kundizzjoni ta' Down syndrome qisna mi xejn. Però fil-verità meta poġġejt hija kondizzjoni u tkellimt miegħek hija kondizzjoni u mhix xejn. Mhix xejn u mhix faċli. No. Ara, nibda biex ngħid li jiena ma nkabbarix sewwa u għan memx għalfejn inkabbara u marit li l-ħadd jitħassar li l-Faith għax għandha Down syndrome, nibda minn hemmhekk ġifieri sewwa. Però it is a condition li fil-verità iġġib affarijiet magħha mhux kif tidher biss, id-Down syndrome mhux kif jidher il-wiċċ, fimt biss, hemm affarijiet oħra relatati mal-kundizzjoni. Jiġifieri dan
kull disabilità, kull kondizzjoni fija t-toqol tagħha. Infatti, per eżempju, hawn kondizzjonijiet li ma jidrux. Pallotizm, per eżempju. U nifhem ħafna l-ġenituri li jgħidu tagħna qar għax ma tidirx. Vera. Nifhimhom. Iva. Però aħna xorta jiena bħala mami li għandi tifla bid-Down syndrome xorta nħabtu wiċċna ma ċertu mhux ħansejħ l-ignoranza. Imma ċertu ġifieri insib min jibqa' jiċċasta lejn it-tifla meta kienet baby kienu jħarsu lejn it-tifla mbagħad lejja biex jaraw x'qed jaraw sew. Biex jaraw kemm xi xebħ jew inkella għandix verament Down syndrome. Insibu min pereżempju t-tifla tiegħi kważi tkellem lil kulħadd u taqbad ma' kulħadd u hemm lanqas biss jaknoloġija. Taf kif? Ġifieri xorta aħna niltaqgħu ma' affarijiet. Som ikollhom naħseb ċertu biża li ma jkunux jafu kif jiraġixxu forsi. U għalhekk nerġa' niġi għal dak li tkellimna fuqu, fejt għandha Down syndrome, ma mhix Down syndrome, ġifieri fejt hija tifla. Ġifieri kif inti tirreaġixxi ma' tifla. Jekk tagħtilha hello, għamel l-istess ma' fejt u ma' tfal oħra bħala. Ejja morru lura, inti meta nqbad tqila fl-ebda mument u fl-ebda ħin ma kont taf bil-baby tiegħek. Le. Għandha Downs. U ġifiri għamilt xi testijiet? Kont għamilt Newkill scan waqt il-pregnancy, ġifiri early pregnancy li ma der xejn differenti fih. Għamilt l-anomaly scan bħalma jagħmlu llum il-ġurnata il-mothers to be kollha bażikament. U ma kien xejn? U ma ġie xejn detected. Mbagħad sirt naf ma twelid. Ġifieri dejjem pjuttost ma tqala dejjem qalu li baby perfetta u qed nuża l-kelma li juża t-tabib li kien hemm li l-anomaly scan. Allura inti awtomatikament isek telimina li jista' jkun hemm. Però intatli li kont tajt talba kuljum. Iva. U kien jiġik ċertu ħsieb. Bażikament kull filgħodu niftakar ninsuq lejn ix-xogħol. U kont ngħidlu bambin nitolbok tibat li tarbija qawwija u sħiħa u dak il-ħin isni kont inħoss xi ħaġa u kont nistaqsi lili nnifsi u jekk ma tkunx. Jiġifieri xi ħaġa sa kienet twaqqafni. U kont ngħid jekk ma tkunx dik it-tarbija tiegħi imbagħad naraw. Però qatt ma ddit li minn moħħi Down syndrome pereżempju, ma jisu xi ħaġa l-intwizzjoni. Kont inħoss xi ħaġa li. U meta twildet Faith? Meta twildet Faith. Kienet C-section? Kienet C-section wara 15 hours labor. Kienet ċokk, l-ikbar xokk ta' ħajti nista' ngħid so far. X'ħassejt dak il-ħin? Għax naħseb hija understated ħafna di x-xokk li tieħu. Jiena għal-kem ġivi kont nħoss din l-intuition li semmejna, pero xorta dak il-ħin. Baby perfett kont qed tistenna. Dak il-ħin, ma kienx taddi li minn moħħi li fejt għandha xi ħaġa hekk, iktar kont nibża li forsi jmur xi ħaġa ħażina waqt it-twelid u affarijiet hekk. Le, fiex ħin tawni lil fejt u fiex ħin qasmajt il-kelma Down syndrome, jiena id-dinja tiegħi isa u l-futur tagħna sfaxxa litteralment fix-xejn. Hekk ħassejtu dak il-ħin sewwa. Ma stajtx inħoss dik il-ferħ li tawni tarbija fidi. Literalment isom poġġew li bomba fuq is-sodda, ma x'ħanamel biha, ma nafx taf kif. Panik, biża. Għax naħseb di vera ma jifmuwix jekk ma taddix minna li inti tkun. Għax inti f'dawk id-9 xhur tqala tkun bnejt il-ħajja tiegħek ma dil-baby. U toħlom u timmaġina u tagħmel pjanijiet. Inti kont taf li jkollok girl? Kont naf li ħajkolli girl. Iva. U kont naf li ħajkun jisimha Faith. Ukoll. Jiġifieri tkun bnejt dil-ħajja bil-baby girl tiegħek u f'daqqa waħda tara kollox jisfaxxa quddiemek dak il-ħin, ġifieri u taħkmek il-biża, minn xi ħaġa li ma tafx xejn dwarha, almenu jiena ma kont naf xejn dwarha. U kif, taf kif ma nafx. Iskom tridu tgħaddu minn grieving process li inti isek il-baby li ħsibt li ħajkollok. Ara, isek
Jiena ma x'inġeneralizzax, ovvjament kull persuna hija differenti u kulħadd jirċievi l-aħbar b'mod differenti sewwa. Però tkellimt u għadni nitkellem ma' mothers oħra li għaddew mill-istess esperjenza tiegħi u ħafna naqblu ma l-istess ħaġa li inti fil-verità dak il-ħin isek tlift il-baby li kont qiegħda tistenna u f'daqqa waħda poġġew li baby totalment differenti. Pereżempju ħa nitkellem fuqi. Jiena lil Fejt ma stajtx illibbisha il-ħwejjeġ li kelli preparati għaliha fil-gwardarobba. Għalfej. Dawk ma kienux għal dik il-baby. Jiġifieri ma stajtx isni nagħmel connection ma dik il-baby li għandi qudiemi. Issa sakemm Fija xtomot ta' fiha xtomot u jiena stess li l-ħwejjeġ li l-estate inti għal Fejt il-baby tiegħek ma stajtx tlibbishom Iva. lil Fejt li għandha Down syndrome. U ġifieri niftakarni nerġa' naħsel il-ħwejjeġ kollha b'detergent differenti. U llum il-ġurnata li għandi baby ieħor, provajt nerġa' naħsel il-ħwejjeġ bl-istess detergent li kont ħsilt il-ħwejjeġ primarjament u ma rnex qabbadni dwejja Tafxini, għax ir-riħa. Ir-riħa. Għax aħna r-riħa hija waħda mill-iktar triggers tal-memorji. U hija innotajt li hija trigger kbira lija. Li inti jaqbdek id-dwejja li tlift dik il-ħolma li kellek. Illum għadni xinħares li għab l-istess mod, Mhux pero ovvja. xorta annotajt li biex inużajt dan l-istess detergent, le, għax qabbadni dwejja reġa. Ġibi, b'xi mod hekk Però żammejt l-istess isem. sammejt l-istess isem. Għalfej l-istess isem okej, il-ħwejjeġ le. L-isem kien xi ħaġa naħseb li Eni anka fil-proċess ta' fejqan mix-xokk li ħadd. Fejt bażikament domna ftit biex inqbad pregnant biha. U jisa Fejt il-fidi kienet xi ħaġa li dejjem iġġalni nħares il-qudiem. U meta nqbad pregnant biha kienet xi ħaġa vera sabiħa għalijek, speċi fl-aħħar mela jien ħankun om. Issa kienet ix-xewqa tiegħi għall-aħħar sentejn qabel inqbad pregnant. U hekk issa kien fiha sinifikat, isimha kien fih sinifikat apparti li kien joġobni kien fih sinifikat. Fiex kien twildet, qed din l-unika ħaġa li tista' żommni għaddejja biex noħroġ mill-qiegħ li sibt ruħi fih, bażikament. Jien ħadd taħżin ħafna ta' Fejt, ħadd taħżin ħafna dak meta twildet jiġifieri. U kieku ma kienitx il-fidi li ħanerġa' nitla' mill-qiegħ. Allura isni Fejt hekk. X'tibda tħossek ġo fik meta tajli ħadd ħażin ħafna? X'hemm? Xi tħoss? Biża? Ara, dak li kont inħoss 5 snin ilu għalissa huwa differenti. Għal-bidu kon saqsejt għalfejn jiena, iktar issa kienet tikkonċerna li l-ħaġa, għalfejn jiena, għalfejn ġarek li, għalfejn steraq li dak il-moment ta' twelid ta' tifla li ma stajtx nifraħ biha. Tinkwieta n-nies x'ħajdu fuqi. Dak iż-żmien iva, dak iż-żmien kif ħanurihom lit-tifla, kif ħanajdilhom li għandha Down syndrome, għandi ngħidilhom li għandha Down syndrome. Kien hemm ċertu qisu shame. Ma nistax nisib kelma bil-Malti. Lanqas nista' nispjega għax mhux xejn, isu taf kif kulħadd ikollu expectation. U l-expectation pereżempju sal-lum il-ġurnata, isni meta nisma' lin-nies jgħidu laqwa li jiġi kollox sew, laqwa li tiġi qawwija u sħiħa, dik il-ħaġa għalkemm nifhem il dak li jkun għax jiena issa fit-tieni tarbija li kelli kont nixtieq ukoll taf kif laqwa li tiġi sew. Imma tweġġani biex nismaħħa tweġġani ngħid Fejt ma ġiex kollox sew, ma ġiex il-100% sew, taf kif? Mhux xorta tarbija, mhux xorta taf kif? Jiġifieri dak iż-żmien kont ngħid għalfejjiena. Issa ngħid ġieli għadhom jiġuni l-mumenti għalkemm inħoss nifieqt minn dak iż-żmien law. Nemmel li trauma tgħix miegħek u nemmel li ċertu weġġat jibqgħu wkoll jgħixu miegħek. Illum ngħid għalfejn Fejt. Ġifieri ġieli jiena llum drajt ngħix bit-tifla li għandha Down syndrome. Ta' 5 snin, ġifieri. Kif drajt il-ħajja tagħna, adattajna għas-sitwazzjoni, ninsa li Fejt għandha Down syndrome ħafna mid-drabi. Però għalfejn Fejt, għax meta naħseb fuq ċertu affarijiet, xorta nixtieq li Fejt m'għandix Down syndrome fil-verità.
Grazzi ħafna tal-onestà tiegħek għax hija importanti ħafna dil-onestà għax forsi min qed jarana u għandu tfal b'diżabilità jew xi ħadd li għandu id-Down syndrome xi kultant ma ngħidux dawn l-affarijiet u forsi jħossuhom mhux normali jew li mhumiex parents, mux jew mux missier tajjeb għax forsi ċertu ħsibijiet bħal daw jaddulhom li għalkemm iħobbu ħafna l-tfal tagħhom, xorta jkun hemm parti minnhom li jgħidu kemm nixtieq xorta li t-tifla tiegħu m'għandux Down syndrome, ġifieri naħseb dik hija waħda mill-iktar affarijiet li ħanitkellmu fuq aktar tard il-Facebook page li ftaħt il-sabiħ tal-Facebook page tiegħek. Jiġifieri mela kellek baby li għandha Down syndrome. X'ġara mbagħad? What came next? Għax kif għadna fil-bidu dak li jkun qis il-Down syndrome qisu kif għatlek l-aħjar minn forsi id-diżabilitajiet l-oħra kollha, però inti dak il-ħin ma taħsibx hekk ta' ġifieri. Ovvjament ma taħsibx. Pero ħajtek fl-ewwel sena, sentej ta' fejt, jiena bellaħtni bl-affarijiet kollha li mhux normali li pereżempju inti meta jkollok il-baby normali tmur id-dar, torqod tagħtiha tixrob, torqod toħroġ bil-prem, imintkom mill-ewwel kif kellha xahar dil-baby mill-ewwel bdejtu bit-terapiji. Ekku. Ara, il-biddu kien jinqas konna f'xed jiġri, ġifieri l-ewwel 3 ġimgħat tista' tgħid laqas konna f'xed jiġri. Mort id-dar ovvjament, żejnuli d-dar il-familjari, xtaqt nifraħ ma stajtx. Konna qed nistennew il-konferma jekk fejt għandix Down syndrome jew le, għax sar il-genetic testing waqt li konna l-isptar, għax huma ovvjament jgħidulek li hemm il-probabilità il-features, imma ovvjament ma jkunux 100% ċerti allura. Mort id-dar, sa dan it-tant kelli uġieħ kbir ġodari, ġifieri ma stajtx lan kelli ħafna affarijiet moħħi kien literalment all over the place. Dan l-uġieħ kien it-tobba bdew jgħiduli li jista' jkun ta' ċesarja jew muscle pain wara l-pregnancy, in-norma jisa. Imma jien ovvjament ma stajtx nikkopja ma dan l-uġieħ, bażikament kont miġuwa ħafna. U kont qed tuħu l-pinnoli tal-muscle pain. U kont qed nieħu pinnoli tal-muscle pain, kont qed nieħu ħafna pain relievers basically, pain killers. U ma kontx qed tiekol? Ma kontx qed niekol għal 3 ġimgħat sħaħ, niftakar kont inżil 17 kilos fl-ewwel ġimgħatej. Wow. Wara li kont pregnant, wara li wellitt ġifieri. Umbagħad u niftakarni wkoll kien żmien vera hekk tqil għax niftakarni ara li l-fejt qatt ma nqasta f'xejn, ġifieri jekk qamet billej tajt tal-bottles biddilt l-annepis, ġifieri provajt inkun l-om li jien illum għat-tifel ieħor ġifieri provajt kemm stajt. Però niftakarni nqum billej nagħmilha bottle u nibki għax ma kontx ngħid li għandi tifla, kont ngħid li għandi Down syndrome. Dak il-ħin kont nara Down syndrome tara l-kundizzjoni. Ma kont nara xejn iktar. Taf kif? Ma nafx ħajjiġri, ma nafx dit-tifla kif ħadd tikber, ma nafx ħadd tkun kapaċi tagħmel. Taf kif? Dak iż-żmien terġa' ma kontx ngħid x'ħadd tkun kapaċi tagħmel, kemm mhux ħadd tagħmel affarijiet. Dak iż-żmien kont nara minn dik il-lenti. Għax ovvjament ma kont naf xejn fuq id-Down syndrome. L-isptar joffru terapiji lill-parents ġodda. L-isptar l-ewwel ħaġa trid titlob għajnuna inti. Ġifieri jekk inti ma tkunx fi stat li kapaċi titlob għajnuna. Għax jiena naħseb importantissimu. Iva. Però jekk inti titlob għajnuna hemm id-Down Syndrome Association li jista persuna minn ġal-assoċjazzjoni tiġi titkellem mal-parent, però titlob lajnuna il-parent. Imminti f'dawk it-3 ġimgħat. Jiena kollox. Dalma. Ir-raġel ħassib kollox, ġifieri ir-raġel beda jistatilja l-affarijiet, irreġistra lit-tifla, jien xejn isni dak iż-żmien konna ħanimmuvjaw ġo post ġdid u xejn ġifieri ridna nażlu l-affarijiet laqqas naf x'għażilt illum qed nirrealizza x'għażilna dak iż-żmien. Ġifieri taf ma tkunx qed tgħix f'dinja bażikament. Darek. Dari. Pero ma kienx darek. Ma kienx dari. Wara 3 ġimgħat qed luħudni l-emerġenza għax ma flaħx iktar. L-uġieħ. U iktar ma nħu li iktar l-uġieħ iżid. Morna l-emerġenza ma setgħux isibu x'għandi l-emerġenza, ġifieri CT scan, whatever, ma setgħux isibu x'għandi, bad kien hemm surgeon li
speċi induna li jista' jkun li għandi ulċeri fl-istonku li setgħu fjammaw. L-għada għamlu li testijiet neċessari u r-riżulta li kelli żewġ ulcers li kienu kważi bleeding, ġifiri li kiku bleedjaw dawn l-ulċeri kienet tkun fatali. Iva. Ġifiri biex xokk dawn jisom ġew triggered. Biex xokk li ħadd. Eżatt. U naturalment il-pirm li kollha li bdejt nieħu bdew jiggravaw is-sitwazzjoni. Għax huma mhumiex tajbin għall-ulċeri fl-istonku. Mbagħad kelli nagħmel xi 4 ijiem l-isptar. Mbagħad għamilt ġifieri 3 xhur fuq antibiotics apposta ma' erħilu. Dawk l-4 ijiem l-isptar hemmhekk jisa kienet it-turning point tiegħi. Hemmhekk irrealizzajt li nqeda l-bot minn fejt. U akkosta kollox għad fejt imini ixini għandha x'għandha irrida immissjajta. U niftakar meta mort lura niġbora minant il-kunjata dak iż-żmien kienet żammew lil-mami u l-kunjata ma mort niġbora minn hemmhekk u fiex kien ġbart lil fejt u erfajta jisu kien dak il-mument li twildet fejt fajti. X'ġmiel. Hemmhekk isni għad tista' rid tinqum fuq saqajja, ma kienx faċli taġifier ma qomx millu malada laqqas fuq saqajja. Mbagħad bdejna bit-terapiji, medical appointments biex jiċċekkjaw ovvjament. OT. Physiotherapist, feeding therapist. Ma bdiġ dak iż-żmien il-feeding, imma eventually bdejna wkoll early intervention. Dak kollha terapiji li konna bdejna dak iż-żmien. Speech ovvjament l-ewwel sena ma tkunx daqshekk. Xi kemm kien ikollha terapiji fil-ġimgħa? Daw li semmejna kien ikollna darba fil-ġimgħa. Ġifieri nitkellmu 3 darbiet 4 darbiet. 3 darbit kien ikollna fil-ġimgħa. Ovvjament, mbagħad ma' żmien tibda żdid tara x'għandha bżonn. Tneħħi l-feeding u daħal l-speech. Jekk il-feeding għamilna sena u nofs, mbagħad daħħalna xi ħaġa oħra minn flok. Dejjem tara l-bżonnijiet ta' fejt u kif nistgħu ovvjament nirrispondu għalihom bażikament. U daw tħallsu għalihom kollentkom? Il-maġġoranza iva. Vera għalijin. Ħafna. Għalijin u qegħdin nitkellmu 40-50 euro ta' 30-40 minutes. Il-terapija it's very expensive. Ovvjament it-tijilhom għax tibda tgħid jiena irrid nagħmel minn kollox biex din it-tifla jekk hemm ċans li timxi l qudiem mhux ħankun jiena li waqqafha. Imma sfortunatament is-servizz tal-gvern u li hu ġifieri. Jiena CDAU mort bit-tifel għax għandu ADHD. Dik l-ewwel ħaġa, dik l-ewwel ma tantx nerġa' mmur. Jiena li mort meta t-tifla tiegħi kellha xahar biss u jiena kont għadni taħta bażikament fid-dalma dik il-binja. Le, u tfal tagħna ma jixirqilhomx dik il-binja. Mhux in-nies, in-nies li jaħdmu hemm. Le, mhux in-nies. Mawx bħalhom. Mhux in-nies, imma għax vera ħelwin u veru dedikati. Xejn meta nitkellem fuq terapija tal-gvern. Il-binja. La nitkellem fuq il-kwalità tal-terapisti li hemm. Vera. Xejn minn dan, ġast qed nitkellem fuq. Naf imma rrid nagħmilha ċara. Le, importanti. Imma vera, mbagħad anke biex tasal hemmhekk. Biex tasal biex ċertu affarijiet biex tipparkja veru l-bot. Ikollok il-pushċer, ikollok forsi il-qandil. Mhux ideali. Le, lanqas xejn. Ġifieri nispera li forsi qegħdin jisimgħu dal-podcast. Nixtieq. Jagħmlu xi ħaġa. Għalkemm fejn tista' ma dix tagħmel daqshekk użu minn dak is-servizz imma għal parents u tfal li qed iridu jgħaddu minnha nixtieq li l-affarijiet jinbidlu. X'inhuma xi misconceptions li hawn dwar in-nies li għandhom id-Down syndrome? Pereżempju waħda minnhom li dejjem ferħanin daw tfal. Jekk tiġi d-dar tiegħi tinduna li. Mhux vera, ma hawn din il-misconception li dejjem ferħanin dejjem jitqu u dawk anġli għandek anġlu. Għandek anġlu. Mela, min jgħid li hekk.
veru, għandi Anġlu fis-sens li għandi tifla li illum il-ġurnata inħossni ġifieri fortunata li għandi lila. Għalfejn? Għax fejt ġib xi ħaġa magħha li hija speċjali ma mhux għax fejt għandha Down syndrome, ma nafx nispjega. Fimt fejt isa anke fil-familja tagħna nemmen li kellna bżonna. Hekk tatna xi ħaġa li qabel konna jisna tista' tiddiskrivi l-fejt. Nara diffiċli imma. Fejt għandha karattru vera kif taqbad tgħid hekk. Ara, outgoing ħafna. Timxi bil-grazzja ta' ġifieri wkoll. Għalhekk mhux dejjem jitqu, għalhekk mhux dejjem titħaħ nitkellem fuq fejn. Għax jekk taħsel ma tħux grazzja ma dak li jkun u ma trix tkellmek, tagħmilha wkoll. Xi kollok biex ma tkunx titkellmek? Ma nafx. Hekk. Ma nafx. Li fil-verità nieħu gost jiena għax ngħid iktar nikkonferma kemm fejt hija tifla bħall-oħrajn wara kollox. Taf kif? Ma tistix? Fejn ma tistix xejn. Dik ġifieri xi ħaġa li ġieli li nistih. Tant kemm ma tistħix xejn, ma fl-istess ħin nieħu pjaċir li għandha dik il-kwalità. Għax jiena kont nistħi ħafna meta kont żgħira u nemmel il-mistħija żammitni milli nagħmel ċertu affarijiet li fil-verità xtaqt nagħmilhom. Taf kif? Ġifieri dik nemmen li tgħinha tasal fejn tixtieq il-fejt. Fejt iddaħqek għax għandha karattru vera tivvintom u iktar ma tarak titħaq, iktar ħatarax tagħmel biex tarak titħaq. Jiġifieri li jkollok il-fejt fil-preżenza tiegħek hija xi ħaġa hekk sabiħa. Uplifting. Hekk. Jiena t-terapija tiegħi hija fejt fil-verità. Għax jekk tiġi ġurnata li vera nkun ħażin, issa sew jekk hux ħabba fiha. Għax ovvjament jiġu l-momenti jitqal bħalma għetlek l-ewwel. Imma u jitinduna, ġifieri jekk ħadd m'għanduna f'ġurnata li jiena qiegħda ħażin, jitinduna mami hekk isa tiġi tannaqni, sa fejn ma tħobbx hugging u hekk mhux daqshekk. Jista' jkun tara xi ħadd ma tafux u tmur tanqu, imma li lilna l-fsit u hekk ma tantx favorit tagħha. Però issa tħoss li jien għandi bżonn dik it-tannieqa tagħha, jekk tarani forsi nibki xi ftit, ma min kraj u tannaqni, fimt? Hekk fejt hija għandi bżonna f'ħajti ħanejtek. Ras jibsa? Ħafna. Ħafna. Iktar ħaġa li tajjini dik fil-verità. Rasa jibsa punishments ma jaħdmux. Mhux għax jiena favur il-punishments, imma jiġu momenti li isma' hemm bżonn jiena nħobb li l-fejt inżommilha fis-sens daqs li kieku fejt m'għandix il-kundizzjoni, jiena ma rridix fejt tagħmel li trid għax miskin għandha l-kundizzjoni, taf kif? Però taħseb li il-punishments ma tifhimhomx u rasa jibsa għaliex hija karatteristika tagħha jew hija karatteristika ta' min għandu Down syndrome li forsi ma jifhimx il-kunċett ta' jiena għamilt xi ħaġa ħażina allura dan huwa l-punishment u ġieli niġi f'dubju jiena stess. Ara, il-kunċett tal-punishment hi she can't be bothered, ġifieri jekk tajta punishment, isma' jekk m'intix se tagħmel hekk m'aħniex ħanagħmlu hekk, okej ma. U jien ma tridx okej ma inti trid okej ħanobdi għax irid nagħmel hekk. Eżatt. U dak il-ħin ngħid imma din il-kundizzjoni li mhux qed tħallija tifhem forsi il-repercussions ħanajtek ta' jew il-konsegwenza. Allura dejjem hemm naqra konfużjoni. U jiena ma nkunx naf eżatt dak il-ħin kif se naqbad taf kif nikkoreġija, kif se naqbad niddilja mal-sitwazzjoni li jkolli f'idejja dak il-ħin. Fimt? Ir-rasi jibsa min-naħa l-oħra il-mami pereżempju kienet tgħid li tfal kollha rashom jibsa ta'. Illum taf li r-rasi jibsa ta' fejt mhijiex ir-rasi jibsa ta' tfal kollha. Għax ovvjament tgħixha miegħi lil fejt. Għalkemm iġġalni Nitkellem Ċiniż. Nitkellem biċ-Ċiniż, ir-rasi jibsa fl-istess ħin nara ċertu determinazzjoni f'fejt li nieħu gost li għandha dik il-kwalità bid-determinazzjoni sa tasal fejn tkun tixtieq. Allura nipprova. U inti dejjem isek dejjem naħseb titgħallem kif tinnegozja magħha. U fejt hija tifla unika bħal kull tifel u tifla oħra ġifieri. Isek
inti tmur korsi saddin kif mort wieħed jumejn ilu pereżempju, kif għandek timxi fuq behavior, eċetera, eċetera. Imma it-tifla t-tifla li ġifieri jiena nara x'l-aħjar jaħdem, nieħu minn hemm u nieħu minn hawn warrajt u mbagħad naqqat il-sistema li taħdem ma' fejt għax inutli taf kif. Hija individwa. Eżatt. Inti sena wara li twildet fejt, inti qablitek il-fibromyalgia. Iva. Li dak iż-żmien ma kontx naf li hija fibromyalgia. X'kont qed tħossi ġifieri? Le, bażikament kont għaddejja minn żmien stressanti ħafna għax fejt ħasbu li għandha kundizzjoni oħra apparti il-kundizzjoni ta' Down syndrome u isni ma stajx naċċetta li irrid nerġa' ngħaddi minn xi ħaġa oħra issa, taf kif? Ħasbu li għandha infantile spasms u qalulek li bil-mediċina kull development il-development jieqa fit-tifla taf tiċċassa xi ftit u jiena bdejt nara li l-fejt isa bit-terapija u titmexxi għal quddiem u isni ma stajx naċċetta l-fatt li dit-tifla ħadd jieqaf tiżviluppa. Però ma kien xejn. U ma kien xejn minn dan. Però il-kedda. Ma l-kedda ħatta. Il-kedda ħatta, għamilt kważi 3 ġimgħat lanqas norqod, kien żmien il-COVID, ġifieri kull test li rid isirilha bażikament it-tobba jarawha bil-mobile, bil-video calls, jekk ridna nagħmlu xi testijiet kollox waħdi. Kienet peżanti ħafna. Maqfulin id-dar minħabba l-COVID, ġifieri u dak kien żmien li l-COVID kienu jgħidu li għax fejt vulnerabbli, rridu noqogħdu iktar attenti, spiċċajna l-isptar darbtej ħabba l-COVID. Kien żmien tqil ħafna. Allura ma dan mbagħad plas dan kollu, inti tkun għaddejja minn xi ħaġa hekk. U ġismek maqqas tkun tafa li ġismek ma tkunx taf xi ħsara qed tagħmel il-ġisem. F'dan iż-żmien kollu ġifieri sa kemm nistenna ċertu riżultat li kien importanti ħafna, fejt waqgħet minn fuq is-sodda. Xi ħaġa li t-tfal jgħaddu. Kważi xi darba jew oħra tfal kollha jaqgħu. Fuq is-sofan waqa'. Il-qata li ħadd dak il-ħin, l-uġieħ beda dak il-ħin. Ġifieri tiftakar x'ġara u kif. Il-mument. Ekku, niftakar li beda hekk uġieħ inkontrollabbli. U minn dakinhar li hemm skattat sensiela ta' tobba, testijiet, scans. Fibromyalgia żaċċini? Fibromyalgia hija relatata man nervituri. U hija inflammation. Hija inflammation, isom lanqas it-tobba ġieli ma jkunu jistgħu jispjegaw ilek. U ġieħ fin-nervituri. U ġieħ kbir fil-joints, fin-nervituri, fl-għadam, fil-muskoli, stiffness minn fuq s'isfel, ġifieri u hija xi ħaġa ta' kuljum u taf li m'hemmx kura għaliha. Provajt kollox. U bekk nemmen li għal-fibromyalgia l-bidu kienet qabditni għadni mbagħad biha u nieħu l-kura għaliha. Qabditni health anxiety. Health anxiety għatli fuqha, health anxiety. Għax ma kontx nemmen li t-tobba meta jgħidu li isma' m'għandek xejn, scan m'għandek xejn. Għax tant f'9 xhur il-baby kienet perfetta li inti waqaft nemmen. Waqaft nemmen li t-tabib jgħid li isma' m'hemm xejn ħażin. Isma' dan forsi ħażbal bħalma ġara fil-każ ta' fejt. Li affettwatni b'dak il-mod, mhux qed ngħid li kulħadd taffettwat b'dak il-mod, imma li affettwatni hekk. Allura mbagħad bdiet ġifieri xi ħaġa li ġiet ċiklu vera ikraħ. Ġifieri dak it-tip li mura xi 3 professuri fil-ġimgħa. Non fuq flus bla doċ letteralment. Biex tara inti x'għandek. Biex nara x'għandi. Rid risposta u r-risposta ma stajtx insiba. Mbagħad fl-aħħar qaluli li la eliminajna kollox allura hija l-fibromyalgia. Ibsa ta' biex. Kif inti llum? Illum aċċettajta fis-sens għax ma kellix option oħra. Palma aċċettajt id-dijanjosi ta' fejt, kelli naċċetta din l-istess ħaġa fuqi. Illum mhu ġewwa kuljum, sakemm qed nitkellem miegħek pereżempju għandi ħruq kbir ġo dari. Vera. Il-ħin kollu u dejjem, fimt imma n-nies mbagħad tiġi bħalma tkellimna meta jkun hemm xi ħaġa li hija inviżibbli u ma tidirx, in-nies ma jkunux jafu inti x'għandek u jekk jarawk li inti għaddejja bħajtek li fil-verità m'għandix għażla oħra. Taf kif għandi żewġ tfal żgħar, irid ħsiebhom, irid inkompli magħhom. Su dak li kun jinsa.
jinsaw. Inkella, jew noqgħod infakkarhom il-ħin kollu tiddeq anke lilek innifsek. Mbagħad kemm Gerger Graziella dejjem u probabbli tiġi persuna li tiddeq tkun magħhax. Hekk il-ħin kollu isek teqret letteralment għajma lem u għajma law. Ġifinti kuljum minn ġewwa. Kuljum. Jiġu ġranet li nkun ftit aħjar u jiġu ġranet li nkun ħażin ħafna. Imma hemmhekk qiegħda. Ma tidra tgħix blu ġieħ bażikament. It is what it is. Waqt il-COVID, għalkemm kien moment vera ta' dlam u vera ikra ħalik, però inti ftaħt din il-Facebook page. Iva. U semmejta Up and Up with Faith. X'kienet l-inspirazzjoni li tajtara? Jiena nixtieq nagħmel hekk. Jiena ma kellix għall-bidu ma kellix f'moħħi li nagħmel jiena persuna mistħija. U minix persuna li infatti fejt ħarġet fija affarijiet li ma kontx nemmel li jena kapaċi nagħmel fil-verità li qiegħda hawnhekk illum nitkellem miegħek xi ħaġa askont noħloma. Bażikament kont nitfa' xi ritratt l-emmula u forsi nikteb xi ħaġa li tgħaddili minn moħħi dak iż-żmien ma fuq il-Facebook account tiegħi xejn kbir. U mbagħad ġieli kien hemm xi ħbieb jgħiduli isma' għamel xi ħaġa tqajjem iktar awareness għax isek il-mod kif tipproġetta l-ħaġa hekk isa vera ġenwina ħafna. Ġenwina, xi ħaġa li tista' tallimna l-koll, taf kif. U minn hemm isni bdejt iva ħana rax ħanagħmel u ftaħt Instagram u account insomma u Facebook u bdejt naqsam il-vjaġġ tagħna man-nies bażikament. Nitallem jiena fuq Down syndrome u fl-istess ħin dak li tallimt jiena bdejt inħoss li għandu jkun jafu kulħadd. Taf kif mhux id-dettalli li naf jien illum fuq il-kondizzjoni, imma biex kif edna l-ewwel iltqajt ma' persuna, sekkux tiflek kux adult. Inti taf kif għandek tapproċċa dik il-persuna, wara kollox dak kulħadd jista' jgħaddi minn din l-esperjenza. Ġifieri kulħadd jista' jkollu tarbija b'Down syndrome, m'hemmx xi ħaġa li tajt inti suġġettali taf kif. U x'jiġri f'dak il-każ, ma xtaqx li mothers oħra jgħaddu minn dak li għaddejt jiena. Issa x-xokk ħad tieħdu dejjem sewwa. Però it-toqol tal kif ħatta jiena, jekk inti tkun iktar aware, jekk inti taf iktar x'in il-kondizzjoni. Almenu kont preparata forsi naqriftit iktar kif ħajtek tista' tkun meta inti għandek wild bil-kondizzjoni. U bdejt insomma naqsam il-vjaġġ tagħna. Il-momenti sbieħ, il-momenti mhux daqshekk sbieħ. Fimt? Inti xi ħaġa li għat li jiena saqsejtek għatlek pereżempju bl-autizm nafu li hawn spektrum. Għatlek bid-Down syndrome hawn spektrum jew one size fits all daqshekk kollha hekk, kollha jagħmlu hekk, u inti għat li inti l-esperjenza uritek. Uritni li iva hemm spektrum fil-verità. Mhux nopponi il-wija di medical era, pero inti. Pero, jiena meta twildet fejt kon saqsejt isma' dan hemm spektrum bħal tal-autizm, per eżempju, għax to be fair, kont iktar aware fuq autizm milli fuq Down syndrome. U r-realtà hi li għax każijiet ta' Down syndrome huma ħafna inqas minn ta' autizm. U kienu qalu li le, either you have it or you don't. Okay, il-kondizzjoni either you have it or you don't. Imma mbagħad il-potenzjal varja bħalma jvarja f'kull tifel u tifla oħra, ġifieri jekk fejt forsi ftit advanced f'ħaġa ma jfissirx li kulħadd ħajkun l-istess, kull min mhux kulħadd ħajkun forsi avvanzat daqs fejt f'ħaġa u fejt jaf tkun qed tillekkja qed tkun qiegħda lura f'xi ħaġa oħra. Fimt? Ġifieri din pereżempju anke fil-page nipprova noqgħod attenta ħafna li għalkemm nuri x'ġifieri aħna bħala familja għandna tifla bid-Down syndrome, ovvjament jekk fejt għamlet xi ħaġa li jiena I'm super proud biha, ħanaqsamha. Fimt? Ma jekk telqed timxi, jekk talmet tiekol wara sena u nofs ta' terapija, jien ħanaqsamha għax isma' fejt għandha Down syndrome ma kapaċi tilħaq da tragwardi, fimt? Però nipprova noqgħod attenta biex l-ebda parent ieħor ta' tfal b'Down syndrome jekk forsi għadhom ma leħqux dak it-tragward fl-età li għandha fejt iħossuhom ħażin. Għax it-tfal tagħhom tifla tagħhom li għandhom Downs huma doffi allura laqqas taf kif
So importanti ħafna minn qed jismana għandhom potenzjal differenti. Il-potenzjal huwa differenti u hawnhekk m'iniex qed ngħid li Fejt għandha xi super potenzjal li hu tagħha, fimt? Ġifieri Fejt ukoll hemm affarijiet li għadna lura fihom. U dawk nipprova naqsamhom ukoll biex hemm barra ma jaħsbux taf kif li inti għandek tifla bid-downs u dit tifla ħatkun jew tifel insomma ħajkun bħal Fejt. Fimt? Li rrid nipproġetta huwa iktar kif inhi l-ħajja ta' familja bit-tfal bid-downs pereżempju, taf kif li Isek mera il-vjaġġ tagħna u dak li hu, jiġifieri taqtax qalbek għax xorta għandna ħajja aħna. Fil-fatt inti tant ma tajġ qalbek li xtaqt it-tieni baby. Iva. U llum il-ġurnata għandek it-tiegħu li għandu xi 9 xhur. Ekku. Però inti għat li il-lejl ta' qabel li kellek twellet ma rridx twellet. Ma rridx inwellet. Jien kont naf li ħajkun mela biex iddeċidejna jiena u r-raġel li konna t-tieni tarbija, speċjalment jiena, ovvjament il-mara jisa li ġor ħafna naturalment b'din il-fibromialgia ma kontx naf x'inhi, ma kontx naf x'għandi eżatt, kelli nipposponija ħafna din id-deċiżjoni. Barra minn hekk kelli l-biżaw li jisma' jiena għaddejt minn dak kollu, hemm ċans li nerġa' ngħaddi minn xi ħaġa oħra issa, għax inti sa dan it-tant meta taqbad tieħu l-itfal terapiji u hekk isek tiġi aware ta' ħafna iktar kundizzjonijiet u x'jista' jmur ħażin, eċċetera. Imma mbagħad kont ħanalaq forti u għedt jew issa jew qatt. Għalfejn rid tarbija oħra. Rid tarbija oħra, ara. Isu dejjem xtaqt li jkolli żewġ titfal. Okay. Però illum il-ġurnata ngħid li kieku Fejt ma kellha xejn, il-probabilità hija li bqajt b'tifla waħda. Okay. Issa, having said that, ħsibt ħafna fuq għal-ħaġa qabel ħriġt pregnant, jiena ma rid bl-ebda mod inġib tarbija oħra fid-dinja biex jieħu ssib lil Fejt. Jiena tarbija rrid inġib persuna mhux caregiver ta' Fejt sewwa. Brava. Però xorta il-fatt li naf li għandha huwa li serħit li ħafna qalbi. Għax inti meta taħseb x'ta jiġri minn dawn it-tfal meta ma tkunx ħadek hawnhekk inti, għax dan kif għatlek meta ltqajna mel dan jista' jiġi adapitada li isma' ma jiena ħammur ngħix barra jew jiena whatever. U għandu dritt u jiena lesta li nappoġġjah f'kull deċiżjoni li jieħu. Però l-fatt li naf li hemm ħuha, fimtu l-bond ta' bejniethom li nitpaxxa nara tikber kuljum. Point of reference li kollha point of reference li kollha xi ħadd. Hekk, li serraħ li ħafna qalbi. Taf kif qollhom il-ġurnata nirregressa li l-nifsi li nixxi jisu l-pupu tagħha fissata fuq u ngħidlek kważi iktar minna biex injara lila dieħla fil-kamra il-reaction tiegħu tkun wis, ġifieri li għamilli reaction u l-dedi u n-nies oħrajn imma lila ċaġa speċjali. Allura il-fatt li narhom hekk jiena lija. X'ħassejt meta twilet u? Meta twilet u bdejt nistaqsi ma żgur lill-pediatricians ġenninthom bażikament. Żgur okej u żgur m'għandu xejn li fim minnhom persuna qalt li jisma' inti tixtieq li għandu xi ħaġa imma ekku, fiex kien tawni lil-Teo ħassejt isu ferħ doppju. Isni tawni lil-Fejt u lil-Teo dak il-ħin. Isni rrit impatti. Għax meta twildet Fejt. Ma fraħx. Allura jisa Fejt mux miskina ta' ma kienet l-ar ġurnata ta' ħajti ma deqax najt għax dik il-realtà. U ta' Teo kienet kważi l-isbaħ ġurnata ta' ħajti. Allura Rit isni impatti, taf kif? Rit nifraħa li jom it-tnejn, mux ġast tal-Teo biz dak il-ħin. Fejt, tifhem li għanda Down syndrome? Mela, sissa Fejt għadha ma tifhimx li għanda Down syndrome, però innutaj dan l-aħħar li fiex tara ritratt jew nsegwu blogs eżempju ta' nies oħrajn, fiex tara tifla li għanda Down syndrome li tkun tamparek, tajli Fejt. Ġifri, hija tirrealizza similarities fil-features qed ninnota. Però sissa imma jiena ngħidilha pereżempju jekk rajna tifla oħra ngħidilha dik mhijiex Fejt, dik tifla li għandha Down syndrome bħal Fejt. Ġifri jien insemmijilha għax din hija parti minnha fl-aħħar mill-aħħar taf kif. Imma l-bqija. Meta
taħseb fil-futur? X'inhu ma l-affarijiet li beżawk li they concern you meta tara tikber għandha 5 snin, qed tara tikber bil-mod. X'inhu ma l-affarijiet li Jiena infatti meta jekk nara tikber, nieħu pjaċir nara tikber u nieħu pjaċir nara tiżviluppa il-potenzjal tagħha u l-kapaċitajiet tagħha. Fl-istess ħin nibda ngħid kemm nixtieq fejn tibqa' żgħira l dejjem. Ġifieri stajt nagħmel xi ħaġa li nżomma żgħira l dejjem, għamilta. Għalfejn tridu tibqa' żgħira. Għax inti meta tara tikber, ovvjament jibdew jiġu ksibijiet bħal il-ħbieb, pereżempju. Fejt aħna nisponu għal ħafna ambjenti differenti, għal ħafna nies differenti, però noqgħod attenta wkoll li ċ-ċirku tal-ħbieb tagħha jinvolvi nies li huma bl-istess livell ta' intellettwalità sewwa, għax nemmen li għadha pitada għalkemm jista' jkollha ħbieb li huma differenti minna. Però nemmen li ċ-ċirku tal-ħbieb tagħha ħajkun ta' nies bħala. Jiġifieri jekk inkun realistika biżejjed, fimt, irrid nemmen dik il-ħaġa, allura nipprova naħdem fuqha wkoll. U naħseb l-iktar ħaġa li tweġġani, ħanajtek u li ħadibqa' tweġġani hija l-fatt li fejt, pereżempju, nħoss li għandha maternal instinct diġà volja għandha 5 snin. Il-fatt li għadha pitada għalkemm jista' jkollha tfal imma mhix realistika l-ħaġa li jkollha tfal. Kif ħan nispjegala, kif mhux ħankun jien li ħanċaħħadha minn dik il-ħaġa taf kif imma fl-istess ħin. Irridu nkunu realistiċi biżejjed li ma tkunx kapaċi trabbi. Għax ġil lanqas ma nħossni kapaċi biżejjed li nrabbi lilha, aħseb wara taf kif il-limitazzjonijiet ikunu hemmhekk u inti tipprova ma taħsibx fihom u tipprova taħseb li it-tifla tiegħi tista' tagħmel dak li tixtieq imma irridu nkunu realistiċi, hekk nemmen jiena l-inqas. Grazzjella. One day at a time. Ekku. Għax xi kultant meta ninqabad ngħid Ekku. One day at a time, il-preżent huwa issa. U titgawdih. Għax titlef ħafna nkella. Naf li klixej, naf li kulħadd jgħidha, imma mhix klixej għal xejn. Ekku. Klixej għax hija l-verità. Il-verità. Eżatt. L-aħħar domanda. Kif bidlet lilek Faith? Fejt, ġalitni nħares lejn il-ħajja b'mod differenti ħafna minn dak li kont nħares lejn il-ħajja qabel. L-ewwel ħaġa fejn jidħlu pjanijiet, nagħmel il-pjanijiet inneċessarji l-iktar bżonn other than that mhux fidejja, ħajjitna mhijiex fidejja. Ġifieri nut li noqgħod kif qed ngħidu issa one day at a time għax fil-verità dak li nippjana jien jista' jinbidel f'sekonda. Lilek bħala persuna. Lilek bħala persuna ġabitni ħafna iktar empatika ma dak li jkun. Jiġifieri jekk dak li jkun m'għandux tifla bid-dawns. Imma nħoss, I mean, kulħadd għandu l-istorja tiegħu, kulħadd għandu t-toqol tal-ħajja tiegħu. Jiġifieri ili u għalkemm ġie li nibda ngħid ma possibbli dik qed gerger fuq hekk murġiba, u mbagħad isni nerġa' imma għalija dak huwa t-toqol ta' ħajjita. So nipprova nifhem iktar lil dak li jkun taf kif u tallimt iktar ingawdi l-momentu. Tallimt ħafna iktar ingawdi l-moment u il-ftit li jkollok. Għax fil-verità tħares lura u tajt kien imprezzabbli dak il-moment u dak li kelli. Ġifieri fejt bidlitni għal persuna ħjar. Dik nemmina ħafna. Grazzi. Grazzjella ħafna tal-li ġejt u tal-onesta tiegħek. Għax naħseb dik hija l-iktar ħaġa li tinħass, li nħasset f'dil-intervista, l-onestà tiegħek li taqsam dak li vera ikun għaddej minn ġo fika xi kultant aħna naħbu wisq minn xulxin. Iva. U qisna kollox okej. U meta persuna oħra tisma' li kif verament qed tħossha persuna l-ewwel ħaġa li tajt mela mhux waħdi. Mela mhux waħdi. Proset. Mela jiena li kandi fuiha The Icon by Antonio Banderas, grassi lil Touch biex Perfumery. Thank you. U għandi wkoll naqra xema ħelwa minant Valletta Glass. Proset u grazzi. Nerġa' ngħidlek grazzi tal-li ġejt. Thank you. Mela qabel nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi lil Hair by Ellison, lil Gabi Vella għall-makeup, lil Morgan għall-ħwejjeġ u Luxonas Asset.
Gratkom kif segwejtu Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Ferrara Casa, Amrita Footcare and Wellness Center, Renault, Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Mattress Collection, Valletta Glass, Majoka Spas,